Tħabbar l-akbar investiment ta' Gżira Awċija fil-qasam ta' trasport hekk kif il-kumpanija Malta Public Transport bdiet topera s-servizz kollu tal-karozzi tal-linja fil-Gżira permezz ta' vetturi elettriċi b'emissjonijiet zero. B'investiment ta' 11 miljun euro, il-Ministru responsabbli għal Għawdex, Clint Camilleri, sostna li dan il-pass importanti ħafna għat tranzizzjoni lejn trasport aktar nadif u sostenibbli fil-Gżira Awċija u qal li dan il-proġett u parti mill-impenn ta' gvern biex Għawdex jimxi lejn il-viżjoni ambizzjuża li jsir carbon neutral. Il-karozzi tal-linja kollha li kienu jaħdmu bid-diesel issa ġew sostitwiti vetturi ġodda tal-elettriku. Dan sar possibbli permezz tal-installazzjoni ta' smart chargers u fast chargers li jippermettu lil flotta kollha tiġi ċċarġjata matul il-lejl. Dan il-proġett mistenni jwassal diversi benefiċċji ambjentali u soċjali fosthom it-tnaqqis sostanzjali fl-emissjonijiet, arja aktar nadifa fil-lokalitajiet Awċin u kwalità ta' ħajja aħjar. Il-Kap Eżekuttiv ta' Trasport Malta, Kert Farrugia, qal li dan il-proġett jibgħat messaġġ li s-sostenibilità u l-progress għandhom jimxu flimkien. Sostna kif l-innovazzjoni qed issir realtà konkreta u viżibbli permezz ta' investiment fit-teknoloġiji l-ġodda u infrastruttura moderna. Barra minn hekk tħabbar ukoll li mill-31 ta' Mejju se jkun hemm rotot li se jibdew joperaw kull siegħa minn Taxħajma lejn ir-Rabat biex bekk il-pubbliku jkollu żewġ servizzi fis-siegħa lejn ir-Rabat.